Min irid ifarraġ qalbu tloħ ix-xemx u f'lejl sabiħ, jiġi għandi, jistaqsi lili, jimparir malajr natieħ. Fost li mir-rasi tagħha l-gżira Birżebbuġa li sbaħ xtajta. Fiha ssib li tixtieq qalbek, jint li ftaqli malli rajta. Miż-żewġ ponot tal-port tagħha truf Benajsa u tal-Limara u Tilbuni u Kalafrana, issib dejjem fihom xtara. Dik ir-ramla, dik li ndafa bihom tiżbuq ix-xtut kollha, kull fejn tħares tenni qalbek li għarrisqa n-nies bil-folla. Bħala ġawra ġewwa ħatem fuq għall-kwiekeb jarmu d-dija jekk tinsab art tisbaħ minna id-dew għajdu li ma hija. Kull mirran, mar u tenna. Kull min tenna baqgħu magħha Birżebbuġa, kull mart tfejja Birżebbuġa tagħti s-saħħa. Taħt il-mili tiegħu il-qamar, in-nies tilmaħ qtajja mixħutin fir-ramla tagħha għax ir-ramla tagħti l-ħajja. In-nies kollha hemm tarawhom għaqda waħda l-koll flimkien kemm binar hekk ukoll fl-iljili ma jarawhx jgħaddi żmien. Bil-kitarri ġewwa jdejhom ġbejbiet ifarġu l-qlub, il-għożżieb idoqqu jannu għana xiera u maħsub. Ħadd ma hemm xellugi fosthom, ħadd ma jgħid da mhux pjaċir, kulħadd jisma' u jiddeverti iż-żmien twil jaraħ qasir. Raġun kelli nfaħħarilkom l-art li ħtartu għall-mistrieħ għax fis-sajf ukoll fix-xtiewi neħid wejjaq minnu fih. Mela ħudu dil-kuruna li għalikom ġiet minsuġa, hekk smajt leku darba jidwi mal-ħitan ta' Birżebbuġa. Ir-raħal marittimu ta' Birżebbuġa beda jifforma għal ħabta ta' nofs is-seklu 19. Meta f'dik l-epoka dawn l-inħawi bdew jattiraw diversi nies nobli mill-bliet, l-aktar mill-Kottonera, sabiex iqattaw il-btajjel tas-sajf tagħhom għal kwiet u tranquillità li kienu jikkaratterizzaw lil Birżebbuġa f'dawk iż-żminijiet. Però għalkemm dawn l-inħawi damu ftit sabiex bdew jiffurmaw f'raħal abitabbli minħabba t-teddid kontinwu tal-furbani, xorta waħda nsibu evidenzi li juruna li Birżebbuġa kienet fost l-ewwel imkejjen magħmra bin-nies f'pajjiżna. Xhieda ta' dan huwa Ardalam li nistgħu nqisuh bħala l-bidu tal-ġrajja storika ta' pajjiżna. Il-villaġġ fortifikat ta' Borġ in-Nadur li sal-lum għadu wieqaf fuq l-għolja imsemmija għalih fuq il-bajja ta' San Ġorġ flimkien mal-villa Punico Rumana ukoll huma xhieda li dawn l-inħawi kienu magħmra bin-nies għal aktar minn 2000 sena. Mhux l-istess jista' jingħad għas-sekli li ġew wara fejn naraw li sas-seklu 15 dawn l-inħawi kienu diżabitati, għajr għal xi ftit bdiewa li mill-irħula viċin kienu jinżlu jaħdmu r-raba li kien jiksi l-għoljiet u l-widien tal-inħawi. U jerġgħu lura lejn djarhom ma nżul ix-xemx. Però fil-vista apostolika li għamel f'Malta l-Monsinjur Pietru Dusina 10 snin wara l-assedju l-kbir fl-1575 ħalla miktuba t-tifkira tal-eżistenza ta' żewġ kappelli, waħda dedikata lil San Ġorġ fil-bajja li aktar tard issemmiet għaliha u oħra rurali ddedikata lil Santa Sofija li kienet tinsab fl-inħawi ta' Ħalfar.
Il-bini ta' diversi torrijiet għall-assa tad-dejma flimkien ma' diversi fortifikazzjonijiet oħra tul il-kosta ta' Birsebbuġa bdew bil-mod jagħmlu dawn l-inħawi ftit aktar siguri għall-għajxien. Għalhekk naraw li aktar ma beda jgħaddi żmien, diversi bdiewa bdew jirranġaw partijiet mill-irtiset tagħhom sabiex ikunu jistgħu jgħixu fihom flimkien mal-familji tagħhom bilan li ikunu qrib il-post tal-għajxin tagħhom. Bekk bdew jiġu iffurmati l-ewwel irħula ċkejknin u naraw li sal-aħħar tas-seklu 19 dawn l-inħawi kienu magħmula minn 3 irħula: Benajsa, Ħalfar u Birsebbuġa, preċiżament tul iż-żewġ bajjiet prinċipali dik ta' San George u hawnhekk il-Bajja Sabiħa. Mhux magħruf kemm kienet il-popolazzjoni f'Birsebbuġa f'dawn iż-żminijiet, minħabba l-fatt li dawn il-bdiewa u r-raħala kienu għadhom jagħmlu parti mill-parroċċi tal-madwar. Però ta' interess li naraw li fejn l-irħula ta' Ħalfar u Benajsa kienu marbutin primarjament mal-agrikoltura, il-Bajja ta' San George u l-Bajja Sabiħa bdew iktar jiżviluppaw f'postijiet ta' villeġġatura għas-sajf. Bekk naraw li lejn l-aħħar tas-seklu 19 kienu nbnew diversi djar madwar dawn iż-żewġ bajjiet li fis-sajf bdew jiġu okkupati minn diversi familji nobbli li kienu jsibu l-għena tagħhom jgħumu fil-baħar ikħal ta' dawn iż-żewġ bajjiet. Fil-Bajja ta' San George, apparti l-kappella ddedikata lil San George, kienu nbnew żewġ kappelli oħra privati. Waħda fl-1833 minn Nobbli Matteolo Kakija, iddedikata lil Marija Għajnuna tal-Insara, u l-oħra eżatt faċċata tagħha, iddedikata lil San Giuseppe, mibnija fl-1871 minn Nobbli Emanuele Vincenzo Zammit. Ma dawn it-tlet knejjeż żgħar li semmejna kienet inbniet knisja ċkejkna oħra fl-inħawi tal-Bajja Sabiħa, preċiżament fit-triq li kienet twaslek għar-raħal taż-Żurrieq. Din il-knisja ddedikata lis-Sagra Familja inbniet fl-1864 minn flus li diversi nies li kienu jgħixu f'dawn l-inħawi ġabru, l-aktar nies ta' nobiltà li kienu jkunu hawn fix-xhur sajfin. L-imħuħ wara l-bini ta' din il-knisja kienu Dun Antonio Albanese u l-perit Luigi Dublé li għamel il-pjanta tagħha. Insibu li din il-knisja ċkejkna servit bħala l-ewwel knisja viċendarja ta' Birsebbuġa, fejn naraw li fiha kienu jiġu amministrati diversi sagramenti li wara kienu jiġu rreġistrati fil-parroċċa ta' Santa Marija fil-Gudja. L-irħula ta' Ħalfar u Benajsa wkoll kellhom il-knejjes tagħhom. F'Ħalfar il-knisja kienet iddedikata lil Sant'Angelo u mbniet fl-1702 mill-Baruni Vincenzo Viani ma' ġenb palazz f'nofs l-artijiet kbar li kellu f'dawk l-inħawi. Sfortunatament din il-kappella ġiet imġarfa waqt attakk mill-għadu fit-tieni gwerra dinjija. L-ewwel kappella f'Benajsa iddedikata lil Kunċizzjoni inbniet fl-1822 minn Dun Ġagbu Gawċi miż-Żurrieq u 40 sena wara fl-1862 reġgħet inbniet mill-ġdid
fis-sura li narawha llum. Hija l-unika kappella li sal-lum għadha ssir il-festa tagħha kull 8 ta' Diċembru. Hawn ikun ta' bilħaq interessanti li nsemmu l-isem tal-professur Monsinjur Pietru Paul Sajdon li għal bosta snin kien ir-rettur ta' din il-kappella u kellu dar għall-mistrieħ ftit l-isfel minnha, fejn fiha kien għamel ix-xogħol ta' traduzzjoni tal-kotba mqazza mill-lingwi oriġinali Grek u Ebrajk għal Malti. Iktar ma bdew jgħaddu snin il-popolazzjoni bdiet dejjem tiżdied, mhux biss tal-vileġġanti tas-sajf imma anki ta' dawk in-nies li kienu jgħixu f'dawn l-inħawi is-sena kollha. Wieħed mill-vileġġanti tas-sajf kien propju il-kanonku Bormlis Dun Spiridjone Penza li kellu id-dar tiegħu fil-bajja is-sabiħa fejn fiha kien jinżel għal mistrieħ tiegħu fix-xhur sajfin. Dan is-saċerdot twajjeb waqt li kien ikun birżebbuġa għal btajjel tiegħu kien jieħu ħsieb il-bżonnijiet spiritwali tan-nies li kienu jgħixu fl-inħawi. Kien jinqeda bil-Knisja ċkejkna tas-Sagra Familja peress li l-kappelli l-oħra kienu kollha privati u minn din id-daqsxejn ta' kappella beda bil-mod il-mod jiġbor l-ewwel komunità li aktar tard fi snin twaqfet f'parroċċa. Tant kien sar iħobb lil Birzebbuġa li fl-1893 kien irregala lil dan il-poplu inkwadru mill-isbaħ impitter biż-żejt fuq it-tila li jirrappreżenta lil Marija Dolorata u li kien inżamm fil-Knisja tas-Sagra Familja. Il-problema li kienet ta' ġieħ ta' ras kbira għal Dun Spir kienet illi meta dan kien jerġa' lura lejn Bormla wara li għaddi s-sajf kien ħalli ammont ta' persuni wara ta' familji f'Birzebbuġa li kienu jgħixu matul is-sena kollha hawnhekk. U daw kienu jkunu mingħajr assistenza ta' saċerdot. Ngħidu aħna xi ħadd qed imut ma kienx jilħaq ikollu s-sagrament tal-Wisma tal-Morda jew it-trabi li kienu jitwieldu jkunu sa jmutu ma jkunux ġew mamda. Dana kien jinkwitaħ bil-kbir lil-Dun Spir. U ma ninsewx oħra illi biex kien jiġi xi saċerdot biex assisti xi ħadd f'Birzebbuġa rridu jmorru firħula fil-qrib, ngħidu aħna l-Gudja jew Ħalaxa. U ma nixxi ngħidu t-trasport dak iż-żmien ma kienx bħallu biex tmur iġġib saċerdot minn dak ir-raħal, titmur bil-karettun jew bil-karozzi, għandek ammont ta' ħin biex tmuru biex tiġi u ma kienu jilħu l-assistenza ta' saċerdot. B'hekk naraw illi kienet ħafna meħtieġa il-bżonn illi f'Birzebbuġa ikun hawn almenu saċerdot permanenti. Għalhekk, iktar ma beda jgħaddi żmien, il-Knisja jew aħjar il-Kappella tas-Sagra Familja bdiet tinħass żgħira għall popolazzjoni li kienet dejjem tikber l-aktar fix-xhur sajfin. Din kienet problema oħra li bdiet tinkwieta lil Dun Spir u għalhekk għataħħa li jibni knisja ikbar bil-għan li hekk kif tkun lesta jitlob lill-awtoritajiet ekleżjastiċi sabiex tiġi mwaqfa bħala parroċċa. Il-post fejn timbena il-Knisja l-ġdida kellu jkun propju hawn fi triq il-Knisja li f'dak iż-żmien kienet sempliċiment trejqa li ma tinfet għal-imkien u ma kellha ebda isem. Fuq dan is-sit fejn illum insibu din il-Knisja kien hawn 3 remissi li kienu proprjetà tan-nobli Paulino Attard Montaldo. Dawn kienu jinfdu maġnin kbir u mad-dar lussuża li l-istess nobli kien għadu kemm bena fil-bajja is-sabiħa. Kienu propju dawn ir-remissi foqra li kienu jintużaw bħala stalel ta' żwiemel li ġibdu saħansitra l-attenzjoni ta' Dun Spir Penza sabiex flokhom jibni id-dar ta' Alla. Dlonk Dun Spir kien ftehim mas-sit sabiex jikri remissa waħda bil-għan li jibdilha fi knisja. F'qasir żmien din l-istalla ta' żwiemel inbidlet fi knisja żgħira li
kienet ikbar mill-kappella tas-Sagra Familja. Minkejja li fqira u nieqsa kważi minn kollox, din il-Knisja dedikata lil Marija Addolorata ġiet miftuħa u imbierka nhar l-14 ta' Awwissu tal-1907. Ftit inqas minn 3 xhur wara, propju nhar is-7 ta' Novembru tal-1907, Dun Spier Penza kien kiteb rikors lill-Isqof Pietru Paċ sabiex Birzebbuġa issir parroċċa. F'dan ir-rikors interessanti naraw li l-popolazzjoni fl-inħawi kollha ta' Birzebbuġa f'dik il-ħabta kienet tammonta 657 ruħ li kienu mxerdin f'madwar 132 dar u li fix-xhur tas-sajf kienu jiżdiedu b'madwar 1000 villaġġjant. Rikors simili kien sar nhar is-16 ta' Novembru minn Duna Lwiċ Albanese li kien ir-rettur tal-Kappella tas-Sagra Familja, fejn dan ukoll kien ħeġġeġ sabiex il-Knisja l-ġdida tad-Duluri titwaqqaf bħala parroċċa. Ta' interess u li naraw li mal-firma ta' Duna Lwiċ hemm il-firma ta' 22 persuna oħra li kienu jafu jikdbu u li kienu jgħixu fil-viċinanzi ta' din il-kappella. Ġara li din ir-remissa li fil-bidu għal Dun Spier kienet biżżejjed malajr saret waħda żgħira għax Dun Spier kien fehem li sabiex il-Knisja tkun tista' taqdi l-ħtiġijiet ta' parroċċa trid tkun ikbar bilan li sservi wkoll il-ħtiġijiet amministrattivi. Barra minn hekk, Knisja parrokjali għandha jkollha dera ta' bilħaq ta' Knisja u mhux sempliċement remissa. Għalhekk, Dun Spier reġa' tkellem mal-proprjetarju in-Nobbli Paolino Attart Montaldo u talbu ż-żewġ remissi l-oħra bilan li jkabbar il-Knisja. Aktar tard naraw li dawn iż-żewġ remissi flimkien mal-art tagħhom kienu nxtraw għas-somma globali ta' 332 lira sterlina u dan seħħ permezz ta' kuntratt quddiem in-notar Enrico Sajdon nhar l-14 ta' Ottubru tal-1912. Meta naġu biex nitkellmu fuq il-Knisja tad-Duluri, irridu nżommu f'moħħna illi din il-Knisja għamlet avvanz verament kbir f'perjodu stant qasir. U dan nistgħu natrubuh mhux biss għal Dun Spier Penza manka għal villaġġanti nobbli li kienu jkunu hawnhekk fix-xhur tas-sajf. Naraw li dik ir-remissa li kienet diġà kappella kienet nifdet minn wara maż-żewġ remissi li kien hemm ma' ġenba sabiex il-kappella ħadet il-forma ta' T, tal-littra T. U fuq wara kienu bnew fuq kunnaħa fuq wara kienu bnew żewġ sagristiji żgħar li għadhom hemmhekk sal-lum. Imbagħad fil-ġnub tal-kappella kienu imbnew żewġ terrani għaliex Dun Spier ħaseb li sabiex Knisja taqdi l-funzjonijiet ta' parroċċa trid jaħseb għall-affarijiet amministrattivi minn fejn ħed tmexxa l-parroċċa. U allura nbnew żewġ terrani li kienu tlestew fl-1909 u l-imgħallem tagħhom, il-bennej tagħhom kien ċertu Spiridione Balzan. Imbagħad wara dan kollu Dun Spier ma kienx kuntent għaliex il-faċċata ma kienx dik ta' Knisja ma kienet dik ta' remissa u għalhekk kienet inbniet il-faċċata tant sabiħa li naraw illum fuq stil doriku. Din il-faċċata kienet tlestet f'Jannar tal-1910 u kienet ġiet imħallsa mit-tabib Tommaso De Majo Pisani u mill-mara tiegħu Marjana skont kif hemm miktub anke mal-faċċata tal-istess Knisja. Kienu saru diversi avvanzi oħra, fosthom artal tal-injam, inkwadru titolari, ampina miġbura mill-imħallef Zakkarija Roncalli,
Via Sagra flimkien ma' diversi oġġetti oħra, l-aktar li kienu meħtieġa. Kollox sempliċi u xejn gwab, però kollox kien qed isir bi ħsieb u baqal. Dun Spear issa kien ġie maħtur mill-List of Pietru Paċ bħala delegat tiegħu sabiex jieħu ħsieb it-twaqqif tal-parroċċa. Miegħu minn nhar 22 ta' Awwissu tal-1910 kien ingħaqad il-kanonku Dunkarm Buġelli li bħalu kien minn Bormla u li kien intbagħat mill-List of Paċ bħala vigarju kurat tal-Knisja tad-Duluri. Il-festa titolari tad-Duluri bdiet tiġi ċċelebrata fit-tielet ħadd ta' Settembru u saret għall-ewwel darba fl-1908. Il-festa titolari tad-Duluri kienet issir b'mod dinjutuż sa minn qabel Birżebbuġa saret parroċċa. Naraw li kienu jinġibu fost l-aqwa predikaturi, il-funzjonijiet fi knisja kienu jkunu akkumpanjati mill-orkestra u fuq barra anke kienu kun hemm il-banet mistiedna, jissemgħu ħafna il-banet ta' ħalluqa. Kienu kien hemm ukoll in-nar filwaqt illi f'dak li għandu x'aqsam ħatiżjin fit-toroq ix-xatt tal-Bajja Sabiħa, it-triq tal-Knisja tad-Duluri u anke dik il-pjazza fejn illum hemm il-forn tal-ħobs kienu jintramaw diversi gidna tal-ħaxix, pavaljuni u affarijiet oħra li kienu popolari dawk iż-żmien. Il-faċċa tal-Knisja kienet tinxtel bit-tazz taż-żejt peress li dak iż-żmien ma kienx hawn elettriku u t-toroq ovvjament kienu jinxtaru bil-fanali filwaqt li l-Knisja minn ġewwa kienet tinxtel bix-xemat. Ta' interess li naqraw deskrizzjoni tal-festa titolari ta' Marija Addolorata tal-1909 kif tinsab miktuba minn idejn Monsinjur Spiru Penza stess. Il-festa bdiet bitridu immexxi minn Monsinjur Francesco Marmara. Nhar il-festa fis-6 ta' filgħodu qudiesa bitqarbin minn Mons Marmara. Fid-9 qudiesa kantata bil-mużika ċċelebrata mill-kanonku onorarju Dun Achille Refalo, assistit minn Dun Giuseppe Farrugia miż-Żurrieq u mis-Sudjaknu Giovanni Saliba, kuġin ta' Monsinjur Penza. It-tieni għasar ġie ċċelebrat mill-istess saċerdoti, filwaqt li għall-qudiesa u l-għasar Dun Angelo Azzoppardi assista fil-kapaċità ta' ċeremonjier. Il-paniġierku sar minn Dun Giuseppe Farrugia filwaqt li l-mużika tmexxiet mis-Sur Salf Buttigieg minn Bormla. Però fost l-aktar mument importanti kien dak li seħħ nhar 17 ta' Awwissu tal-1910, meta dakinhar il-poplu f'Qajjar ħareġ bi ħġaru sabiex jilqa' għall-ewwel darba il-miġja tal-vara titolari tad-Duluri li kienet ingħatat b'rigal lill-Knisja mill-kanonku onorarju Dun Achille Refalo. Nistgħu ngħidu li l-miġja ta' din il-vara għanqlet entużjażmu kbir fost in-nies u nhar it-18 ta' Settembru tal-1910 ġiet iċċelebrata l-ewwel festa titolari b'din l-istatwa. Dawn l-avvanzi kollha li saru waslu għall-iktar ġurnata storika importanti għal dan ir-raħal. Dik li hija id-9 ta' Settembru tal-1913 meta dakinhar Birżebbuġa ħadet il-mamudija tagħha. Kien propju f'dan il-jum meta ġewwa l-Palazz Arċiveskovili fil-Belt Valletta, List of Pietru Paċ ħareġ id-digriet li permezz tiegħu firet l-inħawi ta' Birżebbuġa mill-parroċċi taż-Żurrieq, Gudja, Ħalaxa u Marsa Xlokk u għolla l-Knisja tad-Duluri għad-dinjità ta' parroċċa awtonoma. Barra minn hekk, ġimgħa wara, eżattament nhar is-16 ta' Settembru,
L-istess isqof ħareġ ittra pastorali li nqrat fil-knejjes kollha tad-djoċesi sabiex ixandar it-twaqqif tal-parroċċa l-ġdida. F'din l-ittra naraw li l-isqof Paċ kien ħatar lil kanonku Dunkarn Buġelli bħala l-ewwel kappillan ta' Birżebbuġa. Barra minn hekk kienu anke ġew identifikati il-limiti tal-parroċċa l-ġdida skont pjanta imħażża minn Antonio Emilio Calleja. L-ewwel snin tal-parroċċa ma kienu snin faċli minħabba il-fatt li ftit inqas minn sena wara kienet faqqet l-ewwel gwerra dinjija u Malta kienet art importanti għall-alleati. Dan kollu imbagħad segwa b'diversi żviluppi li waslu sabiex il-popolazzjoni żdiedet b'mod drastiku. L-Ammiraljat Ingliż mill-ewwel intebaħ bl-importanza strateġika li kellha l-bajja kennija ta' Kalafrana u għalhekk il-Gvern Ingliż iddeċida li jibni torpedo depot għal ħażna tat-torpedoes propju f'din il-bajja. Iktar tard, il-preżenza ta' diversi sottomarini Ġermaniżi fil-Mediterran wassal sabiex l-Ammiraljat joħroġ il-permessi kollha meħtieġa sabiex ir-Royal Naval Air Service tibni bażi għall-ajruplani tal-baħar fil-bajja ta' Kalafrana bilan li jwettqu xogħol ta' sorveljanza mill-ajru fil-Mediterran. Dan kollu wassal għal bini ta' diversi mħażen u skallijiet kbar għal dawn l-ajruplani u f'qasir żmien Kalafrana żviluppat f'bażi navali magħmra b'kollox, inkluż il-barracks fejn kienu jgħixu s-soldati. Fl-istess sena, fl-1914, il-kumpanija Shell ħadet biċċart kbira fl-inħawi magħrufa bħala Tannaċ, fejn bdiet tibni impjant kbir għal ħażna taż-żejt industrijali. Madankollu, nhar is-26 ta' Jannar tal-1923 kien ġie inawgurat il-mittjar militari ta' Ħalfar. Dan l-iżvilupp kollu li seħħ f'inqas minn 5 snin kien il-kaġun li wassal għal żieda drastika fil-popolazzjoni ta' Birżebbuġa. Peress li t-trasport ma kienx bħal tal-lum, il-ħaddiema li bdew jaħdmu f'dawn il-postijiet li semmejna bdew jinżlu joqogħdu f'Birżebbuġa flimkien mal-familji tagħhom sabiex bekk ikunu qrib il-post tax-xogħol li kien jipprovdilhom lejxin. Dan l-iżvilupp kollu wassal sabiex Birżebbuġa tikber il-popolazzjoni. Sewwa. U dana kien il-fatt li reġa' bdiet tinħoloq problema għal fatt li Dunkarn Buġelli beda jara li qed tikber il-popolazzjoni u l-Knisja saret żgħira wisq għal ħtiġijiet tal-poplu u ra li jagħmel rikors lill-Kurja sabiex timbena knisja oħra parrokjali di darba ikbar milli minn dik li kien hemm biex tilqa' għal ħtiġijiet tal-poplu ta' dak iż-żmien u dawk li se jiġu għall-futur. Bekk naraw li l-Knisja issa kibret dik li hija bħala dik li hija struttura għal dik li hija llum biex taħdem ħtiġijiet tal-lum. Dan ir-rikors sar nhar l-10 ta' Settembru tal-1917 u kien ġie milquh mill-isqof Mauro Caruana nhar it-12 ta' Diċembru tal-istess sena. Minnu fih, il-Kappillan Buġelli beda l-ġbir tal-flus. Però, peress li kien hawn ħafna faqar, il-ġbir tant kien żgħir li l-Kappillan kien neħħa kull tama li xi darba jara din il-Knisja tinbena. Iktar tard, nhar it-18 ta' Marzu tal-1921, il-Kappillan Buġelli kien irreżenja minn kappillan sabiex ikun jista' jikkontesta l-ewwel elezzjoni ġenerali minn wara loti tal-Kostituzzjoni l-ġdida mal-Partit Unjoni Politika Maltese, immexxi mill-Monsinjur Panzavecchia, bilan li jiddefendi l-fqir u l-batut. B'riżultat ta' dan,
Birzebbuġa għamlet kważi 3 snin mingħajr kappillan u f'dan il-perjodu kien intbagħat Dun Giuseppe D'Elia bħala vigarju kurat sakemm jinħatar kappillan ġdid. Nhar it-3 ta' Frar tal-1924 Dunangelo Fenech minn Ħallija kien ħal possess bħala t-tieni kappillan ta' Birzebbuġa. Kien wired parroċċa ġdida u nieqsa minn kollox, però ma qatax qalbu u fiss beda jaħseb sabiex jibni knisja akbar. L-art fejn illum insibu mibnija l-Knisja Parrokjali l-ġdida fl-Inħawi magħrufa bħala Tal-Brolli dari kienet għalqa imsejħa ta' dokkiena. Li teb ngħidu li ċ-ċens tagħha kien imur għall-Knisja ta' Sant'Angelo f'Ħalfar. Il-kappillan Fenech kien tefa' propju għajnejh fuq din l-art għax kien għaraf li mażmien ir-raħal seta' ikompli jiżviluppa madwar din il-medda ta' art kif fil-fatt huwa żviluppat ilhom il-ġurnata. Il-pjanta ta' din il-knisja kienet saret mill-perit Godwin Galizja fuq stil Romanesk. Il-bidu tal-bini tagħha seħħ propju nhar il-Ħadd 14 ta' Marzu tal-1926. Meta dakinhar il-kappillan Fenech flimkien ma' diversi parroċċani qabeż ħajt tas-sejjieħ u daħal ġalqa fejn f'nofsa waħħal salib li kien jindika il-post fejn il-qudiem kellu jiġi l-artal maġġur. Dakinhar beda tħaffir għal pedamenti sabiex bekk nistgħu ngħidu li din il-ġurnata ta' tbidu għal 25 sena storja li matulhom il-Knisja Parrokjali preżenti. Ħadd, inkluż il-kappillan Fenech, m'għaddielu minn moħħu li l-Knisja l-ġdida ma kienitx ser tkun iddedikata lil Marija Addolorata bħall-Knisja l-Antika. Però kienet ix-xewqa tal-Isqof Mauro Caruana li l-Knisja l-ġdida tkun iddedikata lil San Pietru. U hekk naraw li f'waħda mill-laqgħat li l-kappillan kellu mal-Isqof dan tal-aħħar għarfu bix-xewqa tiegħu. Però naraw li sfortunatament il-ħsieb tal-Isqof ma kienx intlaqa tajjeb minn kulħadd, tant li kienet inqalet polemika żgħira fost il-parroċċani għal raġuni li l-parroċċa ma kienitx ser tibqa' dedikata lil Madonna. Meta ġiet biex titqiegħed l-ewwel ġebla qabel kienet id-doluri u l-poplu ma qalulhomx sa ssir San Pietru u meta saret l-ewwel ġebla u taw l-isem ta' San Pietru kemm ma qamx tal-argument. Meta ġed il-ġurnata biex tqiegħed għajnejna u Giuseppe Camilleri. Kif fil-mużew? Iva. Nirranġaw xi ħaġa u l-kumpanija l-oħra li kienu kontra. Iġġieldu raqra spiċ. Talgħu wara, jisuborġa ħarsu lejna. U meta sar il-ħin biex jiġi l-Isqof. Ġie l-Isqof u nżilna nisfel mit-suntir il-lum għax id-driq jiddejqa. Għandna xmija warna. U ġie l-Isqof sellemlu. Għallu Monsinjur. Għallu ellef tħent warrajt tħent tiegħi daw. Proset ħajni firħilhom. Mela qogħdu wieħed għal u jħorla imxu marru. Ma tlajna. U kif tlajnaw min beda jinżel u jaħna. U beda jitlaq lejn. Però minkejja kollox, ix-xogħol fuq il-pedamenti tkompla sakemm wasal il-jum li fih ġiet imqiegħda l-ewwel ġebla tat-tieni Knisja Parrokjali ta' Birzebbuġa. Ninsabu propju fl-eqdem parti tal-Knisja Parrokjali fil-Kappellun tar-Rożarju fejn taħt wieħed mill-pilastri maġġuri insibu l-ewwel ġebla.
din ġiet imqiegħda bl-aktar mod solenni nhar il-Ħadd 26 ta' Awwissu tal-1926 mill-Isqof Mauro Caruana fejn dakinhar il-poplu kollu inġabar sabiex huwa wkoll ikun parti minn dan l-avveniment ek-storiku. Dakinhar l-Isqof Don Mauro Caruana kien assistit miċ-ċerimonjier tiegħu Monsinjur Antonio Bonnici flimkien mal-Monsinjur Dekan Giuseppe De Piro u Mons Gian Battist Buħaġar. Jingħad li preżenti kien hemm ukoll l-ewwel kappillan Don Carm Bugelli. Il-post fejn kienet ser titqiegħed l-ewwel ġebla kien ġie armat b'diversi antarjoli, b'nadar ta' Malta u tal-Union Jack flimkien mal-idna tal-ħaxix. Minkejja l-polemika żgħira li kienet inqalat minħabba l-bdil fit-titular, ma kien inqala l-ebda saram. Imbagħad l-Isqof libes l-ilbies pontifikali u birek il-pedamenti kollha tal-Knisja. Wara mar fuq il-post tal-ewwel ġebla fejn hemm iffirma pergamena b'kitba bil-Latin li flimkien ma' xi medalji u diversi muniti oħra tpoġġew taħt din il-ġebla. Imbagħad il-perit Giuseppe Terreni firex kazzola bit-tajn filwaqt li l-Isqof birek il-ġebla u sammara f'posta. Din il-Knisja ħadet 25 sena sakemm tlestiet, fosthom 3 snin li kienu interrotti bil-gwerra. L-ewwel bennej kien Mastru Indri Vassallo, magħruf bħala Żlejku minn Ħalluqa, u ftit wara daħal jaħdem miegħu l-Imgħallem Giuseppe Gallia li kien minn Binajsa. Aktar tard fis-snin flok dawn il-bennejja kienu kompla x-xogħol l-Imgħallem Carmenu Zerafa minn Birżebbuġa. Il-parti ta' fuq tal-Kampnar imbniet mill-Imgħallem Carmelo Sapjano. Wara d-dejji tal-ewwel ġebla tal-Knisja bdew jinbnew il-ħitan tad-dawra tal-Knisja fl-istess sori, però wara ftit ta' żmien il-kappellan iddeċieda illi l-ewwel ma kienet inbena kienet id-dar tiegħu sabiex anke hu jkollu iktar post ċentrali minn fejn imexxi l-parroċċa. Imbagħad bdew mixjin bil-bini l quddiem lejn il-faċċata. Allura naraw li wara d-dar tal-kappellan tlesti l-sakristija, imbagħad il-kor u l-kappelluni u fl-aħħar is-saqaf tal-kursija kbir u l-faċċata. B'hekk, għalkemm mhux lesta mill-bini, il-kappillan fenek kien talab permess sabiex il-ħnejja l-kbira li tivret il-Presbiterju minn mal-Korsija tiġi magħluqa bil-ġebel sabiex il-parti li kienet lesta setet tintuża għas-servizzi reliġjużi minħabba l-fatt li din il-parti biss kienet diġà akbar mill-Knisja tad-Doluri. Għalhekk nhar id-29 ta' Mejju tal-1937 kienet ġiet imbirka din l-ewwel parti tal-Knisja l-ġdida mill-Isqof Emanuele Gallia li kien anke qaddes l-ewwel quddiesa fiha. Imbagħad, il-ġurnata li tibqa' msemmija fl-istorja seħħet propju nhar Corpus Domini tal-istess sena, jiġifieri nhar il-ħamis 16 ta' Ġunju meta dakinhar il-purċissjoni bis-sagrament imqaddes ħarġet għall-aħħar darba mill-Knisja l-Antika tad-Doluri u daħlet għall-ewwel darba fil-Knisja l-ġdida ta' San Pietru. Kien propju dakinhar meta s-sede tal-parroċċa kienet ġiet uffiċjalment trasferita mill-Knisja l-Antika għall-Knisja l-ġdida u allura it-titular tal-parroċċa inbidel għal dak ta' San Pietru fil-Ktajjen. Kien ġie magħżul l-ewwel Ħadd ta' Awwissu sabiex fih tibda tiġi ċċelebrata il-festa titolari ta' San Pietru, peress li sa dak iż-żmien fil-Missall Ruman tal-Knisja Kattolika l-ewwel ta' Awwissu kienet is-solennità ta' San Pietru fil-Ktajjen. Għalhekk naraw li l-ewwel festa titolari ta' San Pietru kienet ġiet iċċelebrata nhar il-Ħadd 7 ta' Awwissu
tal-1937. Sewwa, il-festa kienet issir fuq skala żgħira. Kienet waħda żgħira ħafna sewwa. U dan għal-fatt li ma ninsewx li kienet qiegħda tinbena l-Knisja. Jiġifieri l-ispejjeż kienu qed imorru l-iktar fuq il-bini tal-Knisja, mhux jikkonċentraw fuq il-festi. Però xorta kienu jsiru festi sewwa. Xierqa, ngħidu aħna kienet issir kienu jsiru it-tridijiet, issir tedew, it-tranzolazzjoni, bir-relikwa. Nhar il-festa filgħodu ssir il-qudisa solenni. Bil-paniġierku kienu jiġu l-aqwa predikaturi. U ma ninsewx ukoll li kienet tindaq mużika tas-Sur Mast Lorenzo Gonzi. Jiġifieri kienet issir festa, mhux ma ssirx, però mhux skala kbira. Imbagħad naraw li fl-1937 tkompla x-xogħol tal-bini fuq il-Knisja fej naraw li aktar tard kienu anke ħadmu it-travi tas-saqaf il-kbir tal-Knisja. L-isfortunatament però kienu baqgħu marart minħabba li kienet faqqed it-tieni gwerra dinjija. Sfortunatament il-xogħol tal-bini kienu waqaf għal 4 snin tul il-gwerra, però wara naraw li l-bini tkompla u dik il-ħnejja li kienet ġiet imbarrata li kienet tifred il-Presbiterju mal-Korsija kienet ġiet miftuħa sabiex il-Knisja tintuża kollha. Wara li sar is-saqaf il-kbir tal-Knisja, ix-xogħol tkompla fuq il-faċċata fejn anke bnew it-torrijiet u l-frontospizju fl-aħħar inbena l-kamp nar li ġie fit-tmiemu fl-1951. Hekk kif tlesta x-xogħol fuq il-bini tal-Knisja Parrokjali l-ġdida, il-kappillan Dunanċ Fenek kien kiber fl-età u għalhekk nhar is-7 ta' April tal-1952 temm 28 sena ta' ħidma f'Birzebbuġa sabiex inħatar Monsinjur tal-Katedral tal-Imdina. Kien kuntent li l-ħolma li kellu dik li jara l-Knisja lesta rassir realtà. Minfloku inħatar Dum Mikiel Spiteri miż-Żejtun li dlong beda jaħdem sabiex jimla din il-Knisja bl-aktar oġġetti li kienu neċessarji għas-servizzi reliġjużi. Jekk nagħtu titwila lejn il-Knisja Parrokjali minn ġewwa, naraw li din tħaddam fiha diversi opri artistiċi li kollha saru fis-snin ta' wara. Il-moħħ wara ħafna minn dawn l-opri kien propju il-kappillan Dun Giuseppe Minuti, li min-naħa tiegħu kien mexxa lil din il-parroċċa għal 24 sena sħaħ. Is-snin għaddew u llum ir-riħal ta' Birzebbuġa żviluppa f'waħda mill-akbar parroċċi ta' Malta, popolazzjoni li tlaħħaq 8500 ruħ. Tul is-snin l-aktar wara t-tieni gwerra dinjija twaqfu diversi għaqdiet reliġjużi, sportivi,
soċjali u anke kulturali. L-ilkoll flimkien jiffurmaw ħolqa importanti minn nisġa tal-istorja kulturali ta' dan ir-raħal. Illum Birżebbuġa tista' tiftaħar mhux biss bil-kultura sportiva li tul is-sena kollha issemma l-isem tagħha fid-diversi dixxilpini sportivi li tipparteċipa fihom, imma anke fil-qasam soċjo-reliġjuż fejn kull ewwel ħadd ta' Awwissu il-poplu ta' dan ir-raħal jiċċelebra b'mod mill-isbaħ il-festa titolari fġieħ il-patrun tiegħu San Pietru. Għalkemm ir-raħal inbidel permezz tal-bini ta' diversi toroq u oqsma ġodda ta' djar u minkejja l-iżvilupp industrijali li sar, però nistgħu ngħidu li Birżebbuġa xorta waħda baqgħet iżżomm dik il-karatteristika li minn dejjem kienet tipikament marbuta magħha. B'ramla sabiħa, il-widien dejjem iħaddru, u l-poplu dħuli li hu magħruf għat-tjubija tiegħu. Dan tal-aħħar bla dubju jikkonfermah il-motto li Birżebbuġa iġġorr wara isimha. Paċi u saħħa lil kulħadd. Iż-żmien kompla għaddej u lum hawn aħna nistennew il-jum ta' 9 ta' Settembru 2013 sabiex flimkien bħala komunità ħajja infakru l-ewwel ċentinarju minn meta dan ir-raħal tant tal-qalbna kiseb l-identità tiegħu. Jalla li dan il-jum ma jkunx biss il-qofol ta' ċelebrazzjoni simbolika, imma ikun ukoll il-kontinwazzjoni ta' ġrajja li seħħet sewa sew seklu ilu, meta xi ħadd kien hemmen li dawk il-ftit djar sempliċi imxerdin madwar 4 trejqiet setgħu jiżviluppaw f'parroċċa kbira u attiva. Dana kollu huwa xhieda ta' l-imħabba li l-parruċċani ta' kull żmien kellhom lejn din l-art sabiħa tal-mistrieħ. Mhux ta' bxejn li diversi artisti u poeti imnebħin miżbuħija ta' dan ir-raħal ħarġu xogħlijiet mill-aqwa. Se ntemmu poeżija miktuba fl-1989 propju 24 sena ilu minn wieħed minn uliet dan ir-raħal. Poeżija li minna nnifisha tħeġġiġna sabiex napprezzaw aktar il-ġmiel u l-wirt storiku kulturali li għandha x'toffri Birżebbuġa. Birżebbuġa, bajja sabiħa, iklaqmek il-barrani minn qut minn ġmielek. Għalik jew l-bewsa tax-xemx hekk kif din bil-baħar titla. Bajja kennija, bożza imħarsa, imħadna bej żewġ dirajn tal-art. Bil-qdem żmien magħrufa u mfittxa kif jixed ismek u l-fdal madwarek. Bajja ramlija, bar kaħlani li s-saħħar u tbillaħ il-qtajja biex matul xtajtietek ifittxu l-mistrieħ tagħhom. Fik, il-maħbubin żgħażagħ, f'telfa ta' ħolm fuq blata wieħidhom quddiem baħar fid-dien jintelqu taħt qamar mimli. Jien dejjem ħassejtni miġbud lejk. Ħabbejtek minkejja l-bidla.
سكتوا الكتار والمندوليني biex daħlu ħsejjes oħra. Deli jitħarbtu, waqgħu l-irtsiet, infetħu toroq u telaw djar għan-nies li fix-xibka inqabdu tas-seħer tiegħek. Imma lija bqajt kif dejjem, kif sirt nafek minn xkuniti. Seħer ta' ramel, baħar ċar kaħlani, il-ħna fer-riħa ta' tfal u dajjes biqluħ imlewna.